Student li kienet jistudja l-matematika f'livell avvanzat iddeċida li l-mod kif kien se jirnexxielu jgħaddem is-suġġett kien billi jistudja bl-għajnuna ta' ħabib tiegħu li kien għadu kif għadda mill-eżami. Il-mod differenti ta' kif studja ispira lilu u lil-ħabib tiegħu biex jiżviluppaw app fuq il-mobile bl-isem ta' Learned. Iltqajna ma' Jake Xwira Pulu Collins li spjegawna l-mod kif jaħdem il-proġett tagħhom. Ħloqna dil-app li servi ta' bridge bejn dawn l-istudenti li jafu l-informazzjoni u l-istudenti li għandhom bżonn jitalmu dawn l-affarijiet. Fej student ta' sixth form jew tal-low level jista' jfittex għal studenti tal-università b'mod effiċjenti, pereżempju permezz ta' kemm jixtieq li t-tutor joqgħod il-bot minnu, pereżempju, kemm jixtieq ħallas fis-sija, pereżempju jekk xi ħadd qiegħed jagħmel A-level tal-mezz u jixtieq isir engineer, jgħinu xi ħadd li diġà qiegħed jitgħallem l-engineering l-università. Iż-żewġ studenti fissru kif permezz tal-app wieħed ikun jista' jgawdu minn modi differenti ta' tagħlim, ibbażat fuq l-esperjenza u l-prattika iktar milli-teorija. Ikun hemm ukoll attenzjoni iżjed individwali mill-privat tradizzjonali. Learned tista' tintuża minn studenti tas-sekondarja sa dawk li jinsabu fl-università, b'dawk interessati li jxerdu t-tagħlim tagħhom ikunu jridu jgħaddu minn proċess ta' verifika. L-app mhix limitata biss għal suġġetti akademiċi, iżda tinkludi wkoll suġġetti vokazzjonali u ħiliet tal-ħajja, bħal tiswija ta' ħwejjeġ u mużika. Għalkemm l-app ilha biss 3 ġimgħat li bdiet taħdem, hemm interess qawwi fiha. Jake qalilna li jixtieq li l-app li ħoloq flimkien ma' sieħbu issir ċentru ta' skambju ta' tagħlim. Li nixtiequ li kull minnu impassjonat fuq suġġett u li jaf ħafna fuq suġġett għandu post fej jista' in-nies isibuh biex hu jista' jgħinhom fuq dan is-suġġett. Fl-istess waqt, l-app tajn lil studenti universitarji li jgħalmu permezz tagħha biex jaqilgħu lira u dan billi jagħmlu xi ħaġa li hija relatata ma' dak li studjaw. Student tal-università xi ħaġa bħall-app hija opportunità li għax jista' jagħmel ammont ta' flus sewa pocket money billi qed jagħmel xi ħaġa qed jikkontribwixxi lis-soċjetà. Bajnuna minn Fond tal-Innovazzjoni fl-Università, l-istudenti faslu din l-app huma stess, filwaqt li d-diżinn tagħha ġifdat f'idejn kumpanija minn Għawdex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.